Minn 3 ilmenti quddiem l-Awtorità tax-Xandir, il-Partit Nazzjonalista ma ġabix żewġ f'imqar wieħed. L-Awtorità ddeċidiet li f'ebda każ minnhom ma kien hemm żbilanċ li qal il-Partit Nazzjonalista u għalhekk ma tat l-ebda rimedju. L-iktar ilment li spikka kien dak fejn il-Partit Nazzjonalista ilmenta mill-fatt li fuq l-Istazzjon Nazzjonali ixxandru reklami ta' sessjonijiet ta' gvern li jisma'. F'deċiżjoni komunikata l-ġimgħa mill-Awtorità intqal li wara li kkunsidrat il-kontenut kollu ta' reklamar dwar l-attività gvern li jisma' ikkonkludiet li tali kontenut ma jikkostitwixxix reklamar politiku u għalhekk iddeċidiet li l-ilment imressaq mill-Partit Nazzjonalista ma jirriżultax. Il-Partit Nazzjonalista oġġezzjona u talab rimedju għal reklami ta' sessjonijiet ta' gvern li jisma' li xxandru fuq PBS meta hu kienet ixandar l-istess reklami bi ħlas fuq in-nett. Meta fl-Awtorità tax-Xandir inġibdet l-attenzjoni dwar dan, id-Deputat Francis Zamid Demek qal li seta' kien hemm raġunijiet kummerċjali. Għal dan kien irreaġixxa l-Partit Laburista li f'istqarrija qal li jekk Busuttil għandu daqshekk problema li l-ispots jixxandru fuq PBS bl-istess riga kif jista' jittieħed bis-serjetà meta l-istess spots ixxandru fuq l-istazzjon tiegħu. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu double standards anke fuq spot imxandar, qal il-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista lmenta wkoll fuq il-mod kif il-PBS rapporta każ ta' libel fejn kien ikkonfermat li d-Deputat Tony Bezzina bad ħaddiema jagħmlu xogħol f'Gażin Nazzjonalista u hawn ukoll ma natax raġun. Filwaqt li f'każ ieħor kien ilmenta li ma sarx rapportaġġ ta' kumment fuq Facebook tal-eks Prim Ministru Alfred Sant brabta mal-Panama. Hawnhekk l-Awtorità notat li l-Partit Nazzjonalista seta' kellu punt, iżda fil-verità ma nħoloq l-ebda żbilanċ. Għalhekk hawn ukoll ma ħax ir-rimedju li talab.